Il-maħfra ma tfissirx li nħassar il-konsegwenzi dixxiplinari ta' dak li sar. Barra minn hekk jeħtieġ noħolqu kultura ta' prevenzjoni u salvagwardja. Dan kliem l-Isqof Charles Scicluna fil-Giovanni Kurmi Higher Secondary fin-Naxxar meta mistoqsi dwar l-abbuż. Fi żjara tiegħu Scicluna iffaċċja ħafna mistoqsijiet li wieġeb mingħajr tidwir ta' kliem. Mistoqsi jekk iż-żwieġ tal-qassisin huwiex soluzzjoni għal kontra l-abbuż, sostna li jemmen li l-abbuż mhuwiex riżultat ta' frustrazzjoni sesswali għaliex jiġri wkoll f'ambjenti oħra. Dwar iċ-ċelibat żied jgħid li hu ltaqa' ma' saċerdoti twajba li tfixklu għax ħabbew mara u kellhom jażlu. Mistoqsi dwar il-familja u tħejjija żwieġ qal li biż-żieda ta' relazzjonijiet virtwali jemmen li hawn defiċit ta' ħiliet interpersonali. U dwar id-divorzju qal li f'ħidmietu fit-Tribunal Ekklesjastiku iltaqa' ma' diversi sitwazzjonijiet u jifhem li fi żwieġ li qed ifalli ġieli ikun hemm ħafna tbatija. Qal li hawn diffikultajiet umani kbar u tenna li iktar mid-divorzju il-problema hija l-mentalità divorzjista, jew kif jgħid il-Papa kultura tad-disposable. Għalhekk żied jgħid li bid-divorzju qed nittrattaw is-sintomu u mhux il-marda. B'referenza għall-omosessualità qal illi tkun differenti ma jfissirx li tkun inferjuri. F'rakkont dwar koppja li staqsewh x'se jagħmlu għax binhom gej, ir-risposta tiegħu kienet ħobbuh u ilqawh. Żied li dan ma jfissirx li tapprova imma għall-inqas tħobb il-persuna, għaliex ilkoll għandna l-istess dinjità. Scicluna qal li żwieġ huwa għaqda bejn raġel u mara fejn potenzjalment jistgħu jitwieldu l-ulied. U jekk is-soċjetà tħoss li għandha tagħmel għaqdiet ta' mod ieħor, għall-inqas dawn ma jsejħux bl-istess mod, għaliex ikun nuqqas ta' rispett lejn ir-realtà li fuqha tinbena s-soċjetà.